Il-Team Manager konformità u nfurzar fiħda l-era, Stanley Gatt għall TVM News li l-era bdiet tinvestiga immedjatament il-każ malli daħlula l-ewwel rapporti tat-toqob u likwidu suspettus li ntefa' fis-siġar tal-fikus tal-Mosta f'Marzu li għadda. Għalli wara li tkellmu mal-istituzzjonijiet responsabbli bis-saħħa tal-pjanti biex jiddeterminaw jekk dan setax kien intervent min-naħa tagħhom, ir-riżulta li ma kienx il-każ. Żied li eventwalment ġie stabbilit ukoll it-toqob ma sarux minn xi insett iżda saru mill-bniedem permezz ta' għodda. Għamilna numru ta' testijiet fuq il-likwidu suspettus u ir-riżulta illi kien sustanza illi tista' tagħmel dannu lis-siġar. Għaldaqstant l-era dejjem segwiet it-teżi illi l-intervent kien wieħed apposta sabiex jista' jagħmel dannu lis-siġar. Kompla jgħid li l-era ħadet numru ta' miżuri fosthom stallat kameras tas-sigurtà biex tassigura li ħadd aktar ma jkompli jagħmel aktar ħsara lil dawn is-siġar u talbet ukoll l-assistenza tal-pulizija biex tinvestiga l-każ. Spjega li l-era intervjenit ukoll b'miżuri fuq is-siġar infushom. Il-likwidu li seta' jiġi estratt ġie estratt. Mbagħad bdiet it-tisqija u ovvjament ħajkollok l-element ta' dilution, ġifieri l-effett tas-sustanza ħajibda jonqos. Żied li wara li għalqu t-toqob materjal li ma jagħmilx ħsara lis-siġar sew biex ħadd ma jerġa' jitfa' likwidu velenus kif ukoll biex jevitaw li s-siġar jibirdu b'x'infezzjoni ulterjuri, laħqu ftehim mal-Kunsill Lokali tal-Mosta u mal-Aġenzija Ambjent Malta biex is-siġar jissaqew b'mod regolari. Għalli dawn l-interventi jidher li qed iħallu impatt pożittiv. Siġar illi kienu qegħdin fi stat ħażin ħafna, illum saħansitra qed jerġgħu jitellaw bil-mod il-weraq, jiġifieri jidher illi s-siġar b'xi mod jew ieħor qegħdin bil-mod jirkupraw. Għall illum l-indikazzjonijiet huma li dawn is-siġar ma kinux f'kundizzjoni tajba riżultat tas-sustanza li ngħatatilhom. Dan għaliex wara żabra normalment wieħed jistenna li siġra tarmi b'mod ħafna aktar rigorus minn dak li qed naraw illum. Temm jgħid li l-investigazzjonijiet tal-era u tal-pulizija għadhom għaddejjin u appella biex kull min għandu informazzjoni rilevanti għal dan il-każ jgħaddiha anki b'mod anonimu lil era jew lill-pulizija.